Mit-tnejn iċ-ċentru reġjonali tas-saħħa ċensu Mowran Fraħal ġdid beda joffri iżjed servizzi ġodda mindu fetaħ il-bibin tiegħu f'nofs ix-xahar li għadda. F'kitba fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, il-Ministeru għas-Saħħa qal li mill-bidu din il-ġimgħa bdew jingħataw is-servizzi tal-obstetrija brabta ma tqala u anke tal-ġinekoloġija. Ingħad li dawn is-servizzi jagħtu opportunità lin-nisa biex jirċievu kura medika ta' livell għoli f'ambjent modern u aċċessibbli aktar viċin id-dar. Dan wara li fl-aħħar xahar il-Pawla Hub beda jintroduċi s-servizzi b'mod gradwali biex eventwalment jibda jiffunzjona b'mod sħiħ kif ippjanat u residenti tan-nofsinhar tal-pajjiż jibdew jeqgħdu minn hawnhekk. Sallum iċ-Ċentru Reġjonali Ċensu Mowran kien diġà beda jitratta każi tal-ortopedija, il-monometrija, il-fiżjoterapija, il-podjatrija, il-gastroenteroloġija, il-mediċina respiratorja u servizzi kliniċi ta' outpatient fi speech and language pathology. Iċ-ċentru meqjus ukoll bħala sptar reġjonali u jinkludi żewġ teatri tal-operazzjonijiet biex isiru day surgeries sejn biex tittaffa id-domanda dejjem tikber għas-servizzi tas-saħħa. L-aħbar ta' servizzi ġodda waslet jum wara li f'intervista fuq l-istazzjonijiet One, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin dan iċ-ċentru modern fil-qalba tan-nofsinhar tal-pajjiż jibda jopera fil-massimu tiegħu. Hija binja fantastika li ħadd tkun qed tipprovdi kwantitajiet ta' kliniċi. Bdejna tlaqna b'soft opening li kull ma jmur qegħdin inkomplu nżiduh b'numru ta' servizzi. Issa fil-ġimgħat li ġejjin nista' ngħid li l-Pawla Hub se jkun qed jopera fil-massimu tiegħu u għaċ-ċentru li se jkun qed jagħmel differenza kbira. Meħtieġ ħares in-natura u l-ħsieb warajh kienet idea verament b'saħħitha.